Filwaqt li kienet indirizza konferenza tal-aħbarijiet dwar ix-xogħol, il-Ministru tal-Ekonomija Silvio Xkembri ma kienx kapaċi jwieġeb domanda ta' Net News dwar kemm huma n-nies li bħalissa qed jirreġistraw għax-xogħol. Bil-Ministru Xkembri jistqar illi nesa. F'dawn ix-xahar diġà kien hemm madwar 1300 li applikaw il-benefiċċju tal-unemployment. L-informazzjoni ħarġet madwar 3 ġimgħat ilu. Ma nafx għandek xi numru updated tal-unemployment issa jekk jogħġbok. Mhux ħanejdilek għaliex insejta bl-ammentu ma rridx nikkwota figura ħażina. Il-Ministru Silvio Xkembri li miegħu poġġew lil Joseph Muscat biex itih il-pariri ma wieġibx lanqas meta mistoqsi fuq il-kuntratt li l-preżentatur laburista Karl Stanjo Navarra għandu mal-Malta. Fl-aħħar ġimgħat Net News bil-miktub bat talba uffiċjali taħt il-Freedom of Information Act biex ninataw kopja ta' dan il-kuntratt. Iżda it-talba ġiet irrifjutata għax jekk l-Malta tikxef il-kuntratt ta' Stanjo Navarra issofri ħsara kummerċjali. Il-medja jista' jkollha aċċess għall kuntratt ta' Karl Stanjo Navarra mal-Malta, il-paga tiegħu baqgħet l-istess fid-dawl ta' diffikultajiet li sabet ruħha fihom il-kumpanija waqt l-imxija tal-COVID-19. Aħna minħatana milna FOI request li ġiet rifjutata għax kummerċjalment hija xi ħaġa sensittiva għalulna, tista' tfehmni għaliex u dan. Jien niftakar meta l-ħadd Ministru kont għamilt viżit ġewwa l-Malta wara ftit jiem. L-unika mistoqsija ta' Net Television kienet fuq il-kuntratt ta' Karl Stanjo Navarra. Jiena nifhem li ovvjament dak kien persuna attiv fil-Partit Nazzjonalista u m'għadux. Intant, fl-aħħar sigħat fuq Twitter, il-Ministru Silvio Xkembri għażel li attakka tfajla ta' 15-il sena sempliċiment għax kienet tpoġġi fjuri fuq il-mafkar ta' Defni Caruana Galizja. Affaċċjat b'dan, il-Ministru ħarab milli jwieġeb u lanqas biss talab apoloġija għall aġir tiegħu fil-konfront ta' din il-minorenni.